Il-Gvern qed jalloka 15,000 euro biex jiffinanzja t-taħriġ ta' service dog ieħor f'pajjiżna mebħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia waqt seminar li ttella mis-Service Dogs Malta Foundation. Il-Ministru Farrugia qalet li din logħtja tfisser pass importanti li jkompli jsaħħaħ il-kapaċità lokali biex jipprovdi dawn is-servizzi speċjalizzati. Kelb Sem huwa eżempju reali ta' kif fondi li aħna nagħtu lil laqdiet volontarji jistgħu jagħmlu differenza fil-ħajja ta' tfal, żgħażagħ u adulti. Is-service dog huwa dak il-kelb illi jgħin il-persuni mhux biss fuq l-ispettru tal-awtiżmu, kondizzjonijiet oħra, diżabilitajiet differenti, imma wkoll illi jgwida lill-persuna li jkun qed jgħix magħha kif pereżempju jkun niżel il-livell tat-zokkor u dawn huma il-ħaddiema, il-klieb li qed jagħmlu rwol differenti ta' adulti jew inkella uman. Dan is-seminar li kellu lan li jżid l-arfien dwar ir-rwol ta' Service Dogs fil-komunità b'finanzjar ta' kważi 5,000 euro permezz tal-fondi minn Small Initiative Support Scheme amministrati mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Il-kofundatur u Operations Manager ta' Service Dogs Malta Foundation, Joseph Staffraġ, saħaq li dan l-investiment se jippermetti aktar taħriġ ta' klieb biex itejbu l-kwalità tal-ħajja ta' persuni b'diżabilità filwaqt li l-konferenza offrit spazju ta' tagħlim u skambju ta' esperjenzi.